Ftit tal-jiem oħra mistennija toħroġ l-inkjesta pubblika dwar l-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia, inkjesta li bdiet aktar minn sentejn wara li seħħ dan il-qtil. Iżda kif ninsabu ftit sigħat il-bogħod milli joħorġu l-konklużjonijiet ta' din l-inkjesta, il-Ministru Anton Refalo ma rridx jikkommetti ruħu li jsegwi dak li mistenni joħroġ. Se tkunu qed taċċettawhom il-konklużjonijiet li se joħorġu mill-inkjesta pubblika? Naraw dawn niddeċiedu. Ma dak li joħroġ tkun qed taċċettaw? Moment ngħidu. Is-sem li kellu l-Prim-Ministru Robert Abela f'din l-inkjesta pubblika kien deskritt bħala wieħed li rid ixekkel il-ġustizzja milli tieħu l-kors naturali tagħha. Fil-fatt, il-kampanja ta' kontinwità u retorika ta' intħil tal-Gvern Laburista immexxija minn Robert Abela ingħatat bidu sa minn qabel ma nħatar bħala suċċessur tal-eks Prim-Ministru Joseph Muscat. Dan kif fl-2018 meta kienet qed issir pressjoni sabiex tinfetaħ l-inkjesta pubblika mill-familja ta' Daphne Caruana Galizia huwa saħaq li wlieda kienu aktar interessati jagħmlu isem ħażin lil Malta barra minn xtutna milli jsibu lit wara l-qtil ta' ommhom. Dan fil-waqt li kompla jixħeddel ikraħ fuqhom hekk kif kien insista li l-familja Caruana Galizia kellha aġenda politika.